Insemmur kun il-għawkom għal-program tagħna il-sin il-lisa illi neħdu pjeċ irbieħ aħna ta' kull arta ħamis u ħafna minnkom li tkun għadin tarawna u tibatulna. U naħseb illi għal darb'oħra insomma nerġgħu kif dejjem nagħmlu aħna nikkomponu u nippjanaw programm minn ġimgħa għall-oħra biex inservu lilkom it-telespettaturi u insomma mhux biex inservukom ukoll. Eżatt għax anke aħna aħna neħdu pjaċir niddiskutu l-affarijiet bejnietna li jkunu għaddejjem fil-ħajja tagħna u li naħseb ikunu relevanti ħafna biex dejjem jagħmlu l-perspettiva tal-ħajja tagħna ħafna ħjar. Għaliex naħseb li tkun ħafna fija mbagħad għax ifimni x tinteressana. Għax li tkun jinteressak is-suġġeġġ ġifri l-mod ta' kif nażluhom hekk. Ngħidu kollox jinteressana anke meta tiġi l-astrofiżicista. Ħallna fija. Ħafna ħafna. Imma naħseb illi dak hu sabiħ ukoll li kemm jista' jkun il-programm huwa frisk. Jiġifieri jkun hemm ċertu affarijiet li nippjanaw minnhom ma jħabba t-temp, ma tantx għadu frisk. Le ħallini pol għax jiena di fuq di ara jienu di taħdejja ma ningwala wa xejn. Wiċċi ħaddawn. Jien diġà alla boj għadna ma ġejniex sew sew kif inħobb jien. Ma jiex għadu rrieħ u l-bart u għadda tnaqqas għall-kardigin fil-għaxija. Laqas il-kardigin ta' fil-għaxija int kbir. Kardigin ma nħobb. Faġġib skardigin għal biex noħroġ minn hawn. Jien hu pjaċir fis-sajf imur fejn il-baħar biż-żipab sew fuq bil-komma twila. Naqblu fuq ħafna affarijiet fuq dawn ma naqblu. Isma' llum l-aħħar ġurnata ta' Mejju sa ħajibda Junior jiġifieri suppost f'Junior. Ġiju, ħazin aħna nkunu. Ħabba l-eżamijiet u hekk, kux. Nawguraw fil-fatt il-dawk il-ħafna żgħażagħ u tfal li jkunu qegħdin jistudjaw għall-eżamijiet da' żmien, nittama li jkollkom bilanċ tajjeb ukoll, ara pereżempju klert noħod tfal tagħha jistudjaw fejn il-baħar ħafna drabi, issibilhom daw il-postijiet vera. Ekku, tipprova, tipprova biex naħi naqra mill- Issa, din li tagħmel il-magazina u Marika li tikteb il-magazin tagħna ħa tibgħat li blend għal min jistudja u hekk forsi ħanippruvawha. Proset. Forsi nispiċċa kollha riqdin fuq xulfin. Ajwa x'għandek kemm tikkalmana. Proset. Le fil-fatt qegħdin insemmu tfal u xtaqna li llum nibdew b'xi ħaġa forsi vera relevanti wkoll illi hija daqsxejn assoċjata ma' żgħażagħ żgħar. Ħażditni din. Jiena ħażditni. Ngħidilkom għalfejn ħażditni għax jien niftakar li ara kemm hawn sitwazzjonijiet u diffikultajiet u ċemplu l-parents u jagħmlu ħafna laqat. Jien fi żmieni il-Ouija board kienet hot topic, jiġifieri jiena niftakar li l-ikbar inkwiet tal-form 5 tal-studenti fil-form 5 fi żmien tiegħi kienet il-famuża Ouija board. U intom kontom iltuhom l-iskola ġieli pruvajtu xi ħaġa. Imma kien hemm klassi partikolari li ovvjament bdew jgħidu li f'xi ħin waħedhom jew fil-break qed jagħmlu l-Ouija board, allura kienu għamlu laqgħa l-ġenituri u jiena llum tanti passedi laqas immaġinajt li ħaterġa'. Fil-fatt rejjed faqset. Tajb li nintroduċu għal min ma jafx. U lan li ħanitkellmu dwara. Biex insiru nafu anke bħala ġenituri. Għaliex kien hemm fenomenu dal-aħħar 48 sija, hux kien hemm iktar minn 2 miljun hit fuq din. Hashtag Charlie Charlie. U ġibtli l-attenzjoni biha inti u fil-fatt tħaltu bdejt nara x'inhu jiġru u rajt x'inhi sa dan it-tant bdejt naqra ħafna artikli. Dan huwa fil-mod mhux sa noqogħdu nidħlu fid-dettall u sa nurukom x'qegħdin jgħidu imma ħan iddiskutuh. Hemmhekk hemm biċċa karta u hemm miktub fiha yes u no, hemm dawn iż-żewġ labsijiet illi qegħdin jitpoġġew fuq xulxin forma ta' salib u mbagħad ikun hemm min joqgħod jesperimenta u jsejjaħ il dan Charlie Charlie illi għall-bidu bdew jgħidu li hu xi demonju Messikan. Imma mhuwiex. Fil-fatt huwa xejn. Imma issa u bad tisma' ħafna verżjonijiet hemm minn għall-gravità. Imma ħarġu diversi sqarrijiet anka minn nies li huma kattoliċi u reliġjużi biex ma tiċċajtax ma dawn l-affarijiet. Taqsek. Nemmena dik jien, eh? Le, u fil-fatt jiġifieri llum anke qrajt artiklu ieħor fejn tittieħdu passi biex din il-ħaġa ma sirx u hawn Malta lokalment. Jien irċevejt ittra mill-iskola tat-tifel u verħat peċi li ħadu interess fija u naf li skejjel lokalment kien hemm min ipruva, kien hemm min form 2s, għaliex il-problema hija li inti anke jien meta bdejt niddiskutija mat-tifel tiegħi għalli jiena għalli jiena nibża nagħmilhom għalli m'għandi kursi ta' kbira biex nara issir xew le u hemmhekk il-problema. Għax tilbet il-kurzità. Imma mbagħad f'dawn l-artikli li bdejt naqra ġifieri laqas nista' jgħidilkom isma' minnhom vera ġifieri fiċċu intom u araw kien hemm li isma' tista' tidħol f'xi ħaġa illi mbagħad tkun diffiċli biex toħroġ minnha. L-istess illi inti mbagħad tistigak biex issir ta' fuq il-Ouija board. Sa li ġara kien hemm ħafna żgħażagħ bdew jagħmluha di u l-iskejjel wek qed jibgħu
batu it-tri biex din l-iktar ħaġa importanti għalija. Biex il-ġenituri u min juħsib it-tfal ifittex jidħol fil-computer, zjaraw xinu ma jagħmlu xogħolna daku. Illi aħna niddiskutuha magħhom din il-ħaġa, ġifieri jekk inti ma ddiskutajtix, mur saqsi lit-tifel jew tifla tiegħek għadha, għax jiena anke tifla tgħid. Ġiet qalt lilhom għax jiena ma kontx tkellimta magħha pereżempju, jien tkellimta mal-kbir. Mal-kbir biss. U ġiet lajla llum qalt li isma' qalt li x'inhi di ta' Charlie Charlie qalt li għax il-form trid jagħmluha. Eżatt, eżatt. Biex importanti li nkellmu fuq u kellna raw x'inhu. Kellim fehm għal dit-tifla x'inhi. Fint? Issa biex ovvjament ukoll anke wieħed ma jallarmax daqshekk ruħu. Kif qed tajt inti speċi dak il-filmat li urejna lilkom, wara li tara ħal seba' minuti u inti vera da jibda joqgħod jistaqsi dawn il-mistoqsijiet jekk dan l-ispirtu ħażin u x'qiegħed fil-kamra u jekk hux ħajweġġaw, eċċetra eċċetra, u inti tibda tara dalla pes idur la u lem whatever. Kif spiċċa dal-filmat jispiċċa li dal-ġuvni stess li hu wkoll huwa ġuvni għal kellu ġuvni ieħor qed jonfoħ bl-istro biex dan il-lapes jiċċaqla. Però hu taf x'qal u ħadd biċċir li qal għax da żagħżugħ żgħir. Għal ħanajlek għal aħna ma nemmnux, għal jien ma nemmix, għal imma intom li temnu bl-anġli u bl-ispirt it-tajbin. Hemm ukoll l-ispirt il-ħżiena. U dikki ġbirin vera ma tiġ toqgħod. Min jipprova, fatt it-tfalek qalulli jekk hemm min jipprova għax ma jemmix. U jemnu li jem daw il-lum bat jibdaw jibżaw kif ġara fil-fad dawn huma sejjer li ġraw jibdaw jibżaw u twerru kellhom. Mela jemnu, mela xi taf kif? Jimpressjoni. Jiena mhux se nipprova. Għax nibża, ġifieri għalkemm kieku telibni l-kurzità, ma mhux ħatelibni biżejjed. Għax nibża. Però nemmen li jekk tipprova jirna xiek għahet għamil kuntat. Jekk għandkom xie ma nafx xie affarijiet xie kummenti xtaddulna, dejjem nħedġukom biex tużaw il-Facebook u għaltana, ħna edina unek fil-fat ġerċi vejna ftit emails mux ħazin illum minħabba l-fat li tellajna l-posta fuq xie xan id-diskutu il-program fil-program tana l-lum u fil-fat mandu xie għasam xej madan imma ridna nibdew bija biex anke kif qalet tajjeb Kler anke nafżaw lill-ġenituri jekk ma semawx dwara jitkellmu ma tfal tagħhom jkunu jafu x'qed jiġri anke fis-skola fl-iskejjel lokali hawnhekk. Illum fil-fatt ħan nitkellmu fuq suġġett sabiħ ħafna u relevanti ħafna għal ħajja li ngħixu fiha llum għalina l-koppji mhux biss fuq l-imħabba ma fuq ir-relazzjonijiet. Din hija xi ħaġa hija kontemporanja ħafna li bniedem forsi jaħseb illi relazzjoni illum għandek bżonn taħdem fuqha qed ngħid hija kontemporanja għax naħseb forsi fi żmien l-antik ma kinux jaħsbu daqstant. Jrid naħdem fuqha relazzjoni biex ħajja. U għax ma kellhomx daqshekk distractions ukoll. Appuntu, appuntu. Naħseb allura bl-affarijiet li qegħdin isiru llum il-ġurnata minn nies li jixtiequ l-ġid anke lill-koppji, naħseb illi tajjeb li niddiskutuhom ftit u naraw x'wieħed jista' jagħmel anke biex iżomm ir-relazzjoni tiegħu ħajja. Imma qabel dan xtaqt li nawgura tiftakru għal il-Ġenit Mikallef. Rajta, kemmi brava. Ħafna ħafna Ġenit Mikallef kienet ġiet fuq il-programm tagħna ftit snin ilu minn għalija sentejn imma rawa qiegħda fin-nofs libsa l-iswed u fil-fatt kienet irrakkuntat inna l-esperjenza tagħha bħala survivor tal-lukimja. Ħadd piċir ħafna naqra artiklu llum fejn propju Ġenit mhux talli fieqet, talli reġgħet integrat fid-dinja tax-xogħol sa tkun qed taħdem bħala nurse Mater Day u x-xewqa tagħha li tkompli tgħin nies oħra ifiqu u jalla u żgur li bil-kuraġġ li għandha hi ħajrnexxiela. Vera brava. Awguri Ġenit. Awguri lilek. Mela, inkomplu niddiskutu flimkien magħna mistiedna ma qabel xejn kif tafu nħobbu ndaħlu dak l-element mużikali fil-programm. U llum grupp żagħżugħ illi qiegħed magħna fil-fatt bħala mużiċisti ilhom għaddejjin individwalment imma ffurmaw flimkien bħala Planet Seed ftit xhur ilu. Dawn it-tim kollha membri tal-Planet Seed qegħdin hawn magħna nhar lil Julian, Franklin, Bruce, Glenn u Klinsman bl-ewwel diska tagħhom Want You to Know. Oh.
us down, bring us down over the place. Oh, so love God. So I pray you tonight to see you again. You'd wanna close my eyes and just fade away. I wanna change my life far from this world. Just wanna say goodbye. Your love is just a lie, it's just a shining light. Għanibda nġibilkom id-drink, Sara, jien għanibda minnek. Proset, il-laħwa xħoss kem għandkom ħossa bih? Intom il-pala grupp milkom xħafna ħafna nil-laqattu fl-imkien? Dele, mħiex ħafna. Il-band plant si jidi l-ġifiri. Pero, kena xie transition, kena xie changes. Insomma, noqadna recently. Naqatti. Ikolli kurjużitata, kif? Ek, sa kem issibu l-ħoss li joġo pil-kulħat? Taddu naħseb naqra minn naqra jinn, nafu, roller coaster ta' affarijiet. Ġurien fil-fatt ġej minn xena metal oriġinarjament. So, daċċej għawija, right? Eżempju, Glenn huwa ġej minn xena daċċej iktar rockish mbagħad. Ġifiri, fimni nsibu. Tissib bilanċ ta' kollox, imma għandkom ħoss vera sabiħ, eh? U ftit kollox. U inti kif tħossok ġo grupp? Le, jena l-ena tija, eh? Ġo grupp? Jena ħossni komdu ħafna,
Jekk I feel it's me. Ii, flosek. Le, vera, jekk. Għat fiċi ħafna nismakom, auguri, ħantikom drinks il-kulħat. U nibdew mill-ewwel bid-diskussjoni, intom ħatiqpaw magħna, ovvjament. Fil-fatt, ovvjament, qabel sa kemm qed toffri li drinks Claire lill-bent tagħna u aħna nixorbu hawnhekk l-Aperol Spritz, nixtieq anke nfakkar telespettaturi fil-magazine, fl-online magazine illi aħna nagħmlu kull 15 għamilna diversi issues kolla sibuħom fuq il-website tana imma l-ewel noħorġuħom fuq il-Facebook iġbiri kull min iħat like jaħfas like kun jista jarom din il-ġima kena lil-Marika Fleri fuq il-cover fil-fat Marika tkelmet sew ħafna l-ġima l-oħra u tatna esperienza sabiħa ta' xol volontarjat u dakollu li qed tagħmel fost l-artikli u kol interessanti konna ta' antioxidant li dejjem tedukana fuq li kelb mod vera sabiħ u sott tili u li huwa jintlaħaq minn kulħadd. Naħseb illi l-ikel ukoll u fil-fatt il-programm tal-ġimgħa d-dieħla se jkun jappella ħafna l-min jagħmel id-dieti għal min iħobb kif jara kif il-ħajja tiegħu u l-ikel jista' jkollhom relazzjoni sabiħa flimkien. Jiġifieri naħseb illi ħajkun jinteressakom ukoll antioxidant Lela's Corner, Caroline Paris ukoll dejjem tiktbilna xi artiklu sabiħ u fil-fatt fir-rivista illi ħriġna din il-ġimgħa hemm ukoll anke xi ritratti mill-Malta Fashion Week illi użajna li xtant kienu sbiħu l-esperienza tagħna kienet sabiħa hemmhekk. Nixtieq li daw kollha illi anke jipparteċipaw fil-programm tagħna jkunu jipparteċipaw jkunu jafu li jkollhom opportunità li jirbu vouchers magħna u dawn nirabuhom anke ta' kull ġimgħa. Issa qabel ma nibdew niftħu ftit fuq ir-relazzjoni, ngħidu lit-telespettaturi wkoll fuq iż-żewġ programmi li se jispiċċaw dan l-istaġun tagħna. Mela, il-ġimgħa din għandna programm interessanti ħafna dwar l-ikel u l-ġimgħa ta' wara ħajkun l-aħħar wieħed tagħna fl-istudio sabiħ ukoll u kbir. Imma fl-aħħar speċjali. Mistiedna speċjali. Minn barra minn Malta, oħrajn minn Malta x'aħna ta' Malta speċjali wkoll. Imma fl-aħħar żewġ ħamis ta' xar ta' ġunju id-dedikajni jom wieħed minn Malta għaraw ftit il-filmati zar bħala teaser minn għanna ta' dak illi aħna għamilna u sankunu edin vera nżommu l-kom kumpanija sabiħa dan se jidher ħalitajiet fit 18 ta' ġunju. Da' sekku, fil-fatt hemmhekk qegħdin l-imġar għal ixina u inti f'temna. L-imġar, ħaġar ima. Sorry, ħaġar ima. Jien u inti f'temna illi tliet tim wara fil-21 ta' Ġunju ikun is-sebt. Ħammorru naraw ix-xemx dieħla mit-tempju ta' ħaġar ima. Ovvjament għandna diversi affarijiet illi sa tkunu qegħdin teħdu gost tarawna nagħmlu fosthom iċ-ċajt illi nivvintaw lil xulxin. Mhux hekk. Bħalma ffdeċidejna hawnhekk lil Claire Jattu li għajnija. Jattu għajnija biex mbagħad neħdu f'post li ma tafx bih misterjus u tipprova taqta' fejn qiegħda. Ħadd pjaċir immens jekk kienet esperjenza sabiħa ħafna u hekk għawdex. Hawnhekk għall-ġimgħa ta' wara għal 25 ta' Ġunju. Tannilu fil-kabina bil-iżiż kollu tfajnilu fuq is-siġġur kapitan. Ma ħagos bina u stedinna mhux qbad naw tannilu. Kellna stedina. Għamilna affarijiet żbih immens għawdex ma' lawċin għaliex lawċin ukoll. Mal dik moza. Eżad, mal moza. Mal ġbejn it-tannaċ kien. Il-ġbejn it-tannaċ kien, insejt, maħna ħlibna moza, u Polin. Moza, safejna, fin kienet moza. Eżad. Ħlibna, provajna neħilbu. Imma ħelwin ħafna titilfuhom, x'dawn sa jkunu nar il-ħamis 18 ta' Ġunju u 25 ta' Ġunju, mbagħad nalqu l-iskeda tagħna il-sin in-nisa nippjanaw fis-sajf għall-Ottubru li ġej. Mela, ħan niftħu ftit il-konverzazzjoni tagħna ta' relazzjonijiet. Jien skoprejt u qatt naqra ftit. L-ewlet bħala suġġett għadna isma' ġej is-sajf. Fis-sajf ikun hemm iktar breakups jew make-ups ta' relationship. Iktar breakups. Le. Le, taf meta l-iktar li jsiru l-breakups wara jum San Valentino. Vera. U wara l-miliet. Uwejja. Wara jum San Valentino għahdu għom jiklu jiddej u jiddej. Fis-sajf. Jien konċerta li fis-sajf ikun hemm ħafna breakups. Bidu ta' sajf anzi, għax ikun ġej sajf. Jien niftakar hekk konna ngħidu speċjalment tkun għadek taf kif bil-boyfriend u hekk, niftakar ħafna. Jien kont ngħid
tħassal fi xitwa, per eżempju, t-toġġewa bil-maltempu u għara xi dwejja. Ifimni ma nafx imbaddaw l-istatistiċi wara kollox imma jiena qatt niskopri ftit u skoprejt li l-istatistiċi fis-sajf huwa l-iktar perjodu illi jkun hemm unità bejn ir-relazzjoni. Anke jiena. Asma, żgur fuq ta' Malta ċekjaj, mhux ċekjajt fuq ta' barra. Fuq ta' barra mela Malta nagħmel. Le mela fuq ta' Malta mhux hekk. Sa fejna fien. Għax nafħaf jien niftakar anke meta konna fi żmien ġifieri dating u hekk meta kont iżgħar. Niftakar pereżempju tiltaqa' ma' ħafna każijiet ta' nies li ħassu qabel kibdejk. Ġifieri jiena naħseb li Malta mhux hekk taħdem. Isma' tħossok tajba. L-iskop ta' dal-programm mhux inqogħdu nid-dibattitu kemm l-iskop huwa sabiħ dak iża meħtana. Illi naqra illi naraw naqra x'qed jiġri fid-dinja tar-relazzjonijiet. Okej? U qed jiġru fatturi oħra fid-dinja tar-relazzjonijiet illi forsi aħna fi żmienna meta konna nispiċċaw mal-boyfriends tagħna dejjem mhux għalik qed ninsejna. Għax ma jiena kelli boyfriend qabel u spiċċajt il-madu fin timbat esaġerata. Allura fis-sajf jiena kelli boyfriends qabel ma ngħidlek x'isimhom biex ma nġibhomx fit-trabi, ma jmurx joqogħdu jarawni. Ma mid-dar. Lura hemm il-climate change. Konna ta' dak iż-żmien. Dak iż-żmien li kellek il-boyfriends inti ġibret akkona għadna fl-istaġuni kif suppost. Daw kienu friend. Budget il-climate change. Ajjejtuni. Mela, palissa statistika oħra li skoprejna hi illi in-nies ta' bejn 18 u 29 sena il-mod ta' kif jispiċċaw il-maġġoranza tiegħu huwa jew text message. Li dak vera ma kienx hemm fi żmien. Eżatt, jew b'email. Sedu l-affari. Tixtmur, jek ux sed. Ma safli nifima naħseb, għax inti. Ux nifima. Biex tejtlu. Xandu xjaqsam, le ma nifimix, ta' għatma għan nifima. Le, ta' dwejja, le, ma sanna dak l-istadju. Laqas, anka biex toħroġ ma xaħat, ma toġobnix la bit-text message. Issa, dawk kienu ħelwin u daqsek, ħanħallu għom barra, għalix liktar affarijiet li nixtieq li nifukaw fuq għomu, dak li għamel ir-relazzjonijiet ta' suċċess fl-opinjoni tagħna. Dawk il-fatturi illi għandna bżonn naħdmu fuqhom biex ir-relazzjoni tagħna tibqa' ħajja u x'inhu li jżomm ir-relazzjoni ħajja. U fil-fatt dawn l-affarijiet huwa aktar ħan iddiskutuhom mal-mistiedna li għandna magħna llum fil-programm m'għandniex persuna waħda jew storja jew esperjenza waħda, għandna tnejn għax għandna koppja wkoll li ġejjin aktar tard fil-programm u ħajtuna l-perspettiva tagħhom ukoll. Imma issa nifqgħu għall-wafqa qasira ta' rikra biex nitlu lura niltaqgħu mill-ewwel ma' Julien Saint Fournier. Din is-sena l-Coca-Cola qed tiċċelebra l-mid-sena anniversarju tal-fixkun tal-ħġiġ ikoniku tagħha il-Contour Bottle. Matul is-snin miljuni ta' nies xorbu din ix-xarba leġendarja minn dan il-fliskun, inkluż personalizzajiet famużi. Il-kampanja ta' din is-sena fil-fatturi diversi nies famużi jbużu l-fliskun waqt li jkunu qed ixorbu minnu. Hawn Malta l-Coca għandet l-attriċi u l-modella Valentina Rossi u Ivan Grech mill-Wintermood biex jirrappreżentom flimkien ma' Marilyn Monroe u Elvis Presley. Dawn kollha se tkunu qed tarawhom fix-xhur li ġejjin. It-trattamenti ta' laser hair removal and chic med aesthetic clinics jisiru minn tobba professjonali u b'magni bl-aktar teknoloġija avvanzata li wieħed jista' jsib fid-dinja. Il-magni ta' chic joffru trattamenti b'iktar sigurtà, b'inqas uġigħ, jagħtu l-aħjar riżultat possibbli iktar malajr u saħansitra jiġu trattati wkoll dawk in-nies li għandhom ġilda skura jew peel ċar u rqiq. Permezz tal-offerti tal-Gold u Silver Laser Card, wieħed jista' jibbenefika minn sena ta' trattamenti għal prezz li jibda minn 245 euro biss. Jingħata wkoll siegħa parking b'xejn kull darba li żżuru l-klinika. Għalhekk, bħal ħafna oħrajn, jien nażel il-Laser Hair Removal and Chic Med Aesthetic Clinics. Visit chic.com.mt for more info. Dan il-weekend, il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd, se jkunu sejl kbir fix-showroom ta' Forestalls. F'dan is-sejl se ssib skontijiet sa 50% fosthom washing machine 9 kilos 8 triple plus 489 euro biss. PlayStation 4 b'żewġ controllers 389 euro. Ixri soundbar ta' ditta Sony b'offerta għal 203 euro u setinata soundbar ieħor b'xejn.
kif ukoll l-appliances se jinbijaw bi prezzijiet inkredibbli. Se jkbir fix-showroom ta' Forest Falls ġol imrieħel dan il-weekend il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd. Villa Falzun Bathrooms għal kull tip ta' kmamar tal-banju. Għażla kbira ta' gress porċellanato. Villa Falzun Bathrooms. Għażla u kwalità bl-aħjar prezzijiet. I choose burgundy. What's your color? Metres Collection, Indina Road, Zebbuċ. April special offer. Motorized bed and mattress at €699. L-SMS alert jgħodda indispensabbli jekk qed tfittex li tixri proprjetà u tridna nafżawk mill-ewwel u dirett mingħand il-bejjieħ. Ġita mal-Brittanja Tours għal-Lago di Garda ġewwa l-Italja kull nhar tat-Tnejn minn Lulju sa Settembru. Inżuru fost oħrajn Gardaland, Padova, Verona, Sirmione u Dolomiti. Prezz jibda minn €469 ġewwa Lukanda ċentrali ta' 3 stilen. The future belongs to the small. Small is great. The new up. Volkswagen. Das Auto. Living Well Health Club. More than just a gym. Using Frontline Combo shows your pet you care. By unleashing a complete killing force against fleas and ticks, and not just adult fleas. What makes Frontline Combo complete is that it breaks the flea life cycle, killing adults, eggs, and larvae, and it keeps killing fleas and ticks all month. That's why it's the number one choice of vets for their pets, and yours. Unleash a complete killing force in every dose of Frontline Combo. Jużo, The Point, Bay Street, Slema. Nixtieq nirringrazzja lil Luigi għall-ħwejjeġ tiegħi, lil Alexander għall-xari, għall-kura ta' Dwiefer Nejla Holik Majo Kaspaż, lil Beauty Team għat-trattamenti ta' żbuħija bi prodotti Ericsson Laboratoire u lil Porto għall-handbags tiegħi Redley. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bi xewqa tajba ta' Chic Med Aesthetic Clinics, Owners Best, Ericsson Laboratoire, Joico u Britannia Tours. Nitlu lura fil-program li għonet nishtiq nirringrazzja lilkom li diġa qed tibatulna l-emails, kenna risponsa bi ħafna anke minn nies li għalulna proset li se titkellmu fuq ir-relazzjonijiet għaliex aħna nemmnu li meta jkun hemm relazzjoni b'saħħitha dak ifisser li l-familja tkun qed tinbena b'saħħitha wkoll u għal daqstant anke it-tfal s-intendi jitilaw f-ambjent iktar b-saxtu dak jirrifleti tajje fuq soċjetà b-saxtu. Din ġiviri għan ripple effect l-affari. U kenna anke nis u koll li għedin jistaqsuna dwar dak li bdejna nitkellmu fil-bidu ta' Charlie Charlie, nixtiqu niġu lura għalija minna u ftit ħin ieħor jekk tippermettulna ġifieri bqgħu magħna ħan irrispondukom ukoll. Ma sadan it-tant ħan istiden il-mistiden tagħna kif inti Julien inselmulek. Tajb ħafna, thank you for the invitation. Mill-ewwel nixtiequ inselmu lill-mara tiegħek illi suppost kellha tkun ma hawn hekk imma sfortunatament daqsxejn ma tiflaħx ġew wara nselmulek u nirringrazzjak u proset lilek u lir-raġel tal-inizjattiva illi ħriġtu biha. Ana sort dejjem kollox flimkien nagħmlu malhom sfortunat. Jekk nixtieq li tibda mill-bidu jien l-idea kif bdiet u x'tagħmlu fil-verità ħalli ngħidu lin-nies ukoll. Ara aħna għandna miżoġin 26 sena. U dejjem parti mill-ħajja tagħna kienet il-volontarjat. Allura inna xi 14-il sena ngħinu l-koppji jippreparaw għas-sagrament ta' żwieġ parti mill-kursijiet li jagħmlu. U mbagħad
xogħol li nagħmel jien, naħdem bħala medjatur fil-qorti tal-familja. Allura naraw il-koppji fil-bidu meta jkollhom dik l-enerġija, dik l-imħabba, u mbagħad tintaqa' magħhom anke fil-fażijiet li tara l-estremi, sekax mill-korsijiet ta' kana fejn kun għax tikun għal-qorti ovvjament u mbagħad tal-familja fejn ħafna drabi min jasal dak l-istat għax ikun hemm xi ċirkostanzi jew oħra, jiġifieri sfortunatament hekk għandek żewġ estremi. Imma dik naħseb dik fil-fatt għenitna ħafna. Għax inti meta qed tmiss mar-realtà tal-ħajja qed iżommok kif taqbad tgħid in touch. U x-xewqa tagħna kienet li nippruvaw aħna ngħinu. Qabel ma naslu għal dak li għamiltu biex tgħinu, x'tħoss li huma l-ikbar fatturi li iġalu relazzjoni li jisseparaw, li titkisser. Għanna nal ovvjament l-opinjoni tana u kollu, u kollu għanka diġa diskutajna. Għanna jenna użal kelma realtajiet tal-ħajja. Tal-lum. Ġifiri vera edin emmek jeżistu x'inhu affarijiet li tinġibu bidejna, affarijiet li rridu nikkumbattu kontrihom, x'inhu huma? Ara, il-relazzjoni tgħaddi minn fażijiet. Semmejna l-Erosija, mbagħad jiżżewġu, mbagħad ikollhom it-tfal. U mbagħad jgħaddu perjodu fejn anke t-tfal mbagħad jitilqu mid-dar. Jiġifieri ngħaddu minn fażijiet u naħseb l-iktar ħaġa li hija fundamentali li f'dawn il-fażijiet ikun hemm dik il-connection li jżomm il-koppja kemm jista' jkun flimkien. Issa tgħidli il-connection x'inhi. Naħseb fil-bidu ta' kull relazzjoni tajjeb li jkun hemm il-passjoni, tajjeb li jkun hemm dik l-attraction li anke tajjeb li dik tkompli tul il-ħajja ta' żwieġ. Imma mbagħad wieħed ikompli kif taqbad tgħid jaqsam x'inhu huma il-valuri tiegħu, l-opinjoni, u naħseb tajjeb li wieħed ikun kapaċi, importanti ħafna di, li jaqsam il-feelings x'qed iħoss għax mhux xi ħaġa awtomatika. Allura il-ħaġa fundamentali hija li konna il-kapaċità tad-dialogu tal-komunikazzjoni u forsi ħaġa li fu xi kultant taħsad in-nies li konna l-kapaċità wkoll li nafu nargumentaw. Hija neċessarja. Għax bil-Malti ngħidlek kollok xi ħaġa fuq l-istonku u xi kultant jekk ma tafx kif għandek toħroġha. Dik ħadd tiqbel mhux. Taf li ħadd tiffroġġejli. Li ħadd tpjaċi l ma taħsad in-nies. Għax pereżempju jiena waħda minn dawk li nemmen li jekk hemm argument irid nargumenta, mbagħad irid insolvi. Imma ħafna nies jaraw bħala xi ħaġa kera argumenta, ġifieri qisha relazzjoni ideali aħna ma nargumentaw qatt mela din. Taħrab mill-konflitt fil-verità. U ħafna nies jibżgħu minnu dak il-konflitt. Hemm nies ukoll għax di tajjeb illi forsi ma naħżdux lil kulħadd b'dak il-mod. Hemm nies li natura tagħhom mhumiex ma jħobbux il-konflitt. Jiġifieri l-argument aħna Mediterranji, jien qed ngħidlek hekk għax jien miż-żewġ Ingliż, jien nesprimiha mod. Ekku. L-argument tiegħi hu jesprimiha b'mod razzjonali. Dak huwa l-mod tiegħu, imma jien sakemm drajta għadda ma taqbiżlux bħal ma taqbiżlin jiena nkun fimtni. Le ma jiġi tkellem kif toħroġa. Eżatt, imma l-inqas toħroġa. Iva, ma lin argument, Paul, jekk ma tispjegax għalin argument u argument kif nargumentaw aħna. Ma dik dak hu argument ukoll fil-fatt statistika wrid. Li koppja normali targumenta jisu 180 darba fis-sena. Ġibi jekk targumentaw darba kull jum. Darba darba le. It's not bad. Ġibi. Okay. U għahelti. Targumenta da qasir. Mbala jekk ta. Nara ċan il-vinda biex xini naqat il-vinda. Ġibi verita, ġibi jina qasan di problema xej biex nargumenta. Ma maċi li tiġi fis. Fazi. L-argument huwa dialogu, ħafna ġejb huwa dialogu. Tajjeb, imma ġi li tiġi fażi wkoll, pereżempju, li kien hemm xi ħaġa bejn il-koppja ddejjaqhom. U tajt illum, u tajt għada, u mbagħad tasal f'mument, pereżempju, naħseb hemmhekk jibda jkun periklu li tibda tgħid ara ħaj għal xejn ħanajt. Interessant. Naħseb tiġri l-kull ħaġa, tiġri li wkoll li nidda. Tajta xejn ħanajt u jgħidu xi ħanaqgħod hemm karla jaqas ikollok appetit u enerġija. Imma tajt ngħid fuq affarijiet żgħar. Għalhekk ridt nistaqsih. Għalhekk hija. U hija normali li jiġri lek hekk? Hija normali. U fil-fatt aħna meta jien nintaqa' mal-koppji fil-qorti tal-familja, tinduna li somewhere along the nine xi ħadd ikun qata' qalbu. Issa, hawn min jgħidlek sa jetta' fil-blazzi. Ma tkunx sa jetta' fil-blazzi, tkun qed hemmhekk u forsi għadek ma rajtix. Tkun build-up. Tkun build-up. Allura, waħda mill-affarijiet aħna li ninkoraġixxu li l-bniedem ikun sinċir. Kemm fl-affarijiet li huma sbieħ, anke forsi dawk l-affarijiet li qegħdin jinkwetawh. Għaliex għax is-sinċerità meta bniedem ikun sinċir,
u dinja hija provata ġifir mir-riċerka, tgħin ħafna biex ikun hemm dik l-intimità ta' bejn il-koppja. Għax la jiena nkun naf kif qiegħed mal-mara u l-mara qiegħda l-istess tesprimi dawk l-emozzjonijiet żbieħ u xi kultant delikati tibni dik il-fiduċja u tibni dik l-istabbilta. Li tant għandna bżonn. Proset. Vera, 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 vera. Nixtieq li issa nduru għal għax nemmen ukoll li llum il-ġurnata trid tagħmel effort. Kulħadd trid jagħmel effort biex ir-relazzjoni tinbena. Min jista' tiġi? U tibqajem. Allura għalhekk jeżistu nies bħalkom, u nies oħra li huma kreattivi u forsi programmi anke bħal dawn li tajtara ħan inspiraw x'inhu huma l-affarijiet li nistgħu nagħmlu nista' nadottaw biex il-ħajja tagħna fir-relazzjoni tibqa' ħajja. U intom ħriġtu b'dawn il-couple cards illi tajjeb li ngħidu li għalkemm jintużaw għaw Malta f'dawn is-sessjonijiet li Julien u l-mara tiegħu ġewena jagħmlu. Ġew anke tradotti f'xi tmien lingwi oħra. U allura wieħed qed jinnota anke li għodda bħal din hija neċessarja, hija bżonn juża. Kellimna ftit dwar. X'inhi, x'inhi inti? Għax għandna kollha kurjuż u għadna ma kenniex ħas niġu għal kors wieħed biex nippruvaw. Nista' norganizzaw wieħed. Issa nagħmlu wieħed. Private session. Le, organizzaw wieħed. Private bus. Eżatt. Għal koppji li qed jarawna wieħed jitħajru u naqdu grupp. Okej. L-ewwel ħaġa kull ma aħna qed nagħmlu f'din l-inizjattiva hija bbażata fuq il-volontarjat. U hemm ħafna nies li qed jgħinuna u kulħadd jagħti ftit u b'dak il-ftit aħna nixxilna nagħmlu dan il-proġett li qed naqsmu kif semmejt inti hawn Malta primarjament imma anke barra minn Malta wkoll. Imma kollox ibbażat fuq il-volontarjat. U hija kif taqbad tgħid eżerċizzju hija logħba għax hi kultant meta you place a bit of fun fil-problema, il-problema tiħfif. Eżatt. And we all need a bit of fun. Kull reazzjoni we need to have that fun. Allora, ħloqna idea sempliċi ħafna. Dak huwa set cards. Dan huwa set cards. Fil-fatt din kienet l-ewwel card ma nafx li kienet l-ewwel card oriġinali. Jiġri dik kienet tista' tgħid dik kienet ħolma li aħna xtaqna nagħmlu xi ħaġa, bdejna nagħmlu ma' grupp żgħir u dan il-grupp żgħir għalhomna tifqgħu xew, komplu xerduha din il-ħaġa. U għadna kif ħajna xi naħna koppja normali ġifieri u morna għand xi nies u għenuna biex bil-ħili tagħhom innexxilna nagħmlu dan is-set sabiħ ta' cards li issa nurukom. Għandek l-istruzzjonijiet u kollox imma ma tistgħu kull koppja jkollha ġifa. Imma l-idealment minn flok ikun taqbad u tieħdu u tagħti donazzjoni pereżempju għal jew tixtim mhux qed ngħidu tixtri għax kollox għal donazzjoni. Tmur imqar Session darba biex tifhem kif tużah. Eżatt. Għaliex kif se jispjega għandna ara kemm hemm affarijiet. Ġifieri jekk. Ara ħan segwu din iċ-chart. Ara u iċ-chart għax bil-chart nifhmu aħjar. Jiġifieri il-proċess huwa sempliċi u fil-fatt huwa sabiħ għax huwa daqshekk sempliċi. Allura l-ewwel tajjeb li wieħed jitgħallem kif għandu jesprimi il-feelings, l-emozzjonijiet. Wieħed ngħidlek għax mhux kull wieħed waħda minna kapaċi jagħmilha. Jiena pereżempju nitkellem għalija, meta kont żgħir aħna konna three boys u meta tkun qed id-dar titgħallem li you have to be strong. Allura ċerti feelings ħafna boys ikun jafu kif jagħlquhom. Meta entri mbagħad tintaqa' mal-mara trid tkun kapaċi tesprimihom dawn il-feelings. Bro, se qed issemmi xi ħaġa tajba ħafna. U ħafna komuni f'ħafna rġilu kollu. Għax jien dorrim bil-idea ta' taf. Issa, jiena qed waħdi ma tlet nisa rrid noqgħod attenti. Ħanifmu daw u l-kulur xi simbolizzaw. Mela, jista' jkun issa meta tesprim il-feelings jista' jinqala daqsxejn argument. Issa, aħna ħobbu niċċajtaw ma fiha l-verità. Li n-nisa għandhom don jiftakru ħafna. Vera. Vera. Allura meta tinqal argument x'iġri. Eżatt, wieħed jibda jaqla l-passat, qed tifhem? U jekk taqla l-passat, dak l-argument kapaċi jikber. Minnaħa l-or biex inżommu l-bilanċ, l-irġiel ħafna minnhom jaħbu l-problema biex inżommu l-paċi. Okej, dik li aħna ngħidu li fuq il-problema taħt it-tapit. Allora clash. Allora dak semmejnihom bad moves mossa ħażina.
Okay. Allora, minuta, kif fost għandna l-bad move? Mela l-ewwel spremajna l-feelings. Okay, mela l-ewwel għandna l-feelings x'kienet. Eżatti. Mbagħad kemm jista' jkun tevita tagħmel bad move, jiġifieri hija self-awareness. Ġifieri it-tnejn jaqgħu taħt bad move, jew li jiena nipprova nitfa' l-problemi tat-tapit. Jew nkella li naqla' l-problemi tal-passat. Okay. Tagħmel good move. Issa il-good moves huma li nifhmu x'urxin, nagħtu ċans li x'urxin, nifhmu il-feelings. Mbagħad l-isbaħ ħaġa hija mbagħad li nagħmlu paċi. Issa li għamilna daw biex nagħmluhom kif taqbad tajt fan. Għamilna jom cards. Jiġifieri kull fażi li għandna hekk feelings, bad moves, good moves u making up, għamilna jom il-cards. Okay, jiġifieri l-ewwel ħaġa, jiġifieri inti x'tiq di tibda tilgħaba pereżempju u turi l-ewwel. Ara klient it-tirbaħ. Tirbaħ. Le għalik qed ngħid. Ħana tu eżempju. Di karta wek hija kard sabiħ ħafna. Il-kards il-blu huma biex tirrifletti l-emozzjoni tiegħek. Qed inħoss in-nuqqas tiegħek. Issa, din jista' jkun nażilha jiena għax teżisti fir-relazzjoni tiegħi, jekk ma teżistix ma nażilix, insib feeling li taqbel miegħi u nażel lilha. U nurija lill-partner tiegħi. Issa meta turija biex nagħmlu daqs xi ta' pjaċir, tista' taqbadha pereżempju tħallija mat-tazza pereżempju jsibha fil-għodu. Jew kellha tpoġġiha mal-friġġ. Diġà toġobni din l-logħba. Il-tostini panchetta da fredda non mi viene. Io anche la presa. Max colla e con le nuove. Ok. E te fem, allora mettenti il sip card, li ta' ħaġa importanti. Di dik il-card tajt isma, jiena nħobbok. U peress li jiena nħobbok, nixtieq naqsam il-feeling tiegħi miegħek. Issa intkom semmejtu ftit qabel. Li ħafna nies jisseparaw billi jibgħatu text message. Għaliex jibgħatu text message? Għax kultant hija diffiċli biex tgħidha l-ħaġa. Bravo, proset qed tgħidha li qed għax di anke tiġi aħna semmejniha fil-breakup. Però fil-fatt teżisti ħafna wkoll li inti tesprimi ruħek li tħobbil xi ħadd via message u mbagħad meta tiġi witch ma witch. Isu da tajta l-istess persuna li bat li dak il-messaġġ tant passjonanti. Ekku. Jiġifieri. Tajjeb bdejn il-komunikazzjoni. Mod ġifiet hemm numru ta' feelings cards ġifieri. Okej. Meta tirċievi l-kart imbagħad fil-għaxija tgħid ħanpoġġu qiegħda nitkellmu. U sabiħ huwa li fuq wara ġbarna ħafna esperjenzi sbieħ. Fejn ti tista' u mbagħad allura tara dawk il-suġġerimenti. Suġġerimenti kollha. Pereżempju, jekk tgħidu nitolbok kellimni għax jgħidni ma tkellimniex. Meta kienet l-aħħar darba li kienha diskursa ta' intima? Ettifem. Din ixewqa l-infetħu għal xulxin unħallu l-qlubna jitkellmu. Ir-relazzjoni tagħna hija dwar li naqsmu kollox bejnietna, il-ferħ u anke l-problemi. Kultant nitkellmu ħafna mingħajr ma verament nuru s-sentimenti tagħna. U ħarsu fajnejn issieħeb jew sieba u żommu jdej xulxin. Dik hija xi ħaġa li parti meta nagħtu dawn il-cards nagħtuhom parti mill-workshops. U ninvitaw il-kopji. Li għamlu dan l-eżerċizzju li jżommu dej xulxin, jħarsu għax lajnin jitkellmu u xi kultant. Mhux faċli ta'. Mhux faċli ma sabiħ ammens. Għaliex għax imbagħad il-qalb tibda tinfetaħ. U dawn nagħmluhom kemm għall-koppji li għadhom ħajżewġu. U anki kellna pereżempju ir-rekord kien koppja li kienu miżewġin 45 sena. U tant ħadu gost. Eżatt. Jiġifieri għandna jiġu koppji at different stages of their life. U pereżempju aħna semmejna meta jitwieldu tfal. Ir-realtà li dik tbiddel id-dinamika tal-familja. U tisma' r-raġel forsi x'kultant jgħidlek isma' hu qajt second division. Mentri l-mara jkollha bżonn ħafna jnuna wkoll. Allura jekk inti jkollok l-skills kif għandek tesprimi dal-feelings, allura iktar kapaċi nerġgħu l-proċess. U tirreferi għall-kards imma dejjem f'kasta argument, diffikultà, problema, jew hija xi ħaġa li every now and again aħjar inżommu lil nfusna up to date. Ekk, mela, ħafna drabi meta noħorġu tara koppji pereżempju, tpoġġu qiegħda waqt li kell jitaqbad il-mobile u jaqbad il-mobile u nilagħbu l-mobile. L-idea ta' dawn il-kards hija ħu żewġ kards miegħek at random. U tajt illum ħanitkellmu fuq dan is-suġġett. Vera. Sabiħ, very good idea. Vera sabiħ. Jiena minn ajr daw, ma bġieli pruvajt, pereżempju, ngħid
Najdu smas, biex daf kemm inna ma nitkellmu naqra. Imma dejjem jien, dejjem jien irid nibda. Tnejn, minn tix waħdek għax il-maġġoranza li l-nisa. Għax hemm ċertu trejt, suq ishom fil-ġins kif qatt inti bħal raġel iżhom taf jew forsi ħar problema jipprova jaħbiha biex imewwita. Ġifieri hemm affarijiet aħna forsi iktar ta' bżilna. Ġifieri hemm affarijiet li naħseb huma fil-ġin. U tajjeb mhix iżjiena, ġifieri ma tax billi aħna dejjem nistigaw. Tajjeb li jkun hemm. Ma it-tool żu l-għodda li jiena bija nista' hija logħba hija innovattiva, hija ġdida u fl-istess ħin l-iskop tagħha huwa ewlieni li inti ħad titkellem, ħad ikkomunika, ħad tagħmel dik il-komunikazzjoni li tant għandek bżonn. Allura nagħtu każ qegħdin f'nofs argument, tajjeb. U nagħtu każ. Noħroġ lill-karta l-ħamra. Very close. U nagħtu każ forsi il-mara qiegħda taqla l-passat jew kellha r-raġel qed jevita sitwazzjoni. Bħal logħba futbol meta inti tagħti karta s-safra tajlu isma' taqlax il-passat. Għax jekk taqla l-passat, ħanweġġew il-xulxin. Jew kellha tevitax il-problema, għax jekk tevita l-problema, dawn huma l-konsegwenzi. Allora l-bliedem jiġi jinsej, jgħidżhom daqsxejn, mela jiena tnevita l-problema. Għax qed niżhom il-paċi. Mentri l-mara trid li dik l-emozzjoni hemm bżonn tiddiskutiha, hemm bżonn li wieħed jipprova jifhem iktar. U dik allura anki għal ħafna raġel li tgħid ma hemm bżonn forsi xi kultant li konna dak il-ħin li konna ftit ċans ninsew kollox, ninsew ix-xogħol, forsi anki tfal nħalluhom jordu ta' xejn kmieni. Dik waħda minnu li tfal kollu. Mela jkunu prezenti. Ovvjament, Julien, din hija waħda mill-affarijiet li bniedem u koppja jista' jieħu l-interess fiha li jista' jagħmel. Forsi għal min jgħidlek isma' aħna għandna problemi daqsxejn iżjed serji, diġà wasalna f'dak l-istadju. Inti mill-esperjenza tiegħek tħoss li relazzjoni jekk mhix b'saħħitha aħjar tispiċċa u bniedem pereżempju jerġa' jsibrilu nnifsu u forsi jkollu l-possibilità ta' relazzjoni aħjar, jew kull relazzjoni għandha tissalva, speċjalment fejn ikollok tfal, familja mibnija. Mela ara, dik domanda sabiħa ħafna. Sibtek ħataj dira diffiċli ħafna. Ejja, imma. Ekkem ta' dil-imbrazi. Hemm bżonn li wieħed jirrifletti daqsxejn, mela, jekk hemm relazzjoni li mistejra tajba u għadna fl-Russija, mela diġà hemmhekk qed tinduna l-isma' li jista' jkun hemm problemi fil-futur. Allora wieħed jgħid isma' x'nagħmlu għandna nkomplu għandna issa. Mod inti għandek sitwazzjoni forsi li għandek koppja miż-żewġin għandhom it-tfal u forsi għaddew daqsxejn minn żmien ta' maltemp. Qed tifhem? Allura meta wieħed iħares lura, jgħid isma' inti hemmhekk għandek familja, għandek relazzjoni forsi li il għaddejja 15-il sena. U forsi għaddejna minn daqsxejn ta' maltemp. Dik hija xi ħaġa normali. U dik hija li ħafna koppji meta jiġu pereżempju fi workshops, aħna l-workshops ngħidulhom ejjew to have an evening out. All right? Imma mingħajr ma trid wieħed jibda jesprimi ċerta kif taqbad ta' ċirkostanzi. Meta xi ħadd issemmi sitwazzjoni li forsi għaddew, li ħor jgħid isma' jiena dejt minnha wkoll, mela żomm daqsxejn. Dik hija normali. Mela mhix daqshekk problema kbira. Vera, ġili U tkun vera ta' dwejja, forsi ġili ġratilkom, kun ħbib ta'kom, per eżempju, u taf li l-koppja ma taħdimx. Tmur it-tieġ tagħhom u jkollok diqa. Għax taf li hemm xi ħaġa ħażina jew inti fawwis fuq it-tieġ u moħħhom fit-tieġ biss. U minn barra isek tibda tara. U tqabdek vera diqa kbira. Il-koppji jkunu jafu ma taħseb jew inti tibda tara issa daqed ngħidlek fuq koppja li inti close tagħhom ta' ġifieri mhux tara koppja minn barra u tgħid. Dik hija l-aħjar dak huwa isek vera, ma kif qal tajjeb Julien huwa l-aħjar żmien li isek vera tittamel homework tiegħek sew fuq l-affarijiet li inti tittaċċetta jekk hux persibek taċċettahom fil-koppja għax jekk tista' Emma affarijiet li qed idejquk għadek fi ċans li tħassar, imma jien li tinkwetani illi pereżempju jkollok relazzjonijiet li jkunu litteralment kibru apart. Kif jgħid li hija faċli ħafna vera. Illi hija faċli ħafna jekk tħallija. Jien ma nħobbx ma nixtieqx nemmen li hija faċli ħafna li it grows apart, imma hemm ċirkostanzi ta' relazzjonijiet fejn jikbru. Allura isek tajt.
għandx se jibqgħu flimkien diki jistgħu kurrelazzjoni tista' tissalva? Ara, aħna għaddejna minn ħafna esperjenzi u dawn il-cards li għamilna qegħdin ninkoraġixxu li fil-fatt konna qegħdin ngħidu li il-ħolma tagħna this is a dream li qed nagħmlu għaw which l-objective tagħna kien dejjem li nkunu f'pożizzjoni li naħsmu. Li nagħmlu kampanja nazzjonali li kull koppja li għaw f'Malta ikollhom ċans li kollhom set ta' dawn il-couple cards. Per eżempju, issa aħna għandna dejn kważi tliet snin u għajna ftit iktar minn 1000 koppja. Jiġifieri dejjem nagħmlu workshops. Tajjeb. Imorru minn gruppa lieħor, jew kellha xi parroċċi, jew kellha ikun hemm grupp ta' ħbieb li jintaqgħu jgħidu nisma' tistgħu tiġu nagħmlu workshop flimkien. U x-xogħla tagħna hija jekk aħna kif semmejt inti fil-bidu li jekk aħna jkunna familji b'saħħithom, mela s-soċjetà se tkun ħafna iktar b'saħħitha. U l-ġenerazzjoni futuri, it-tfal, ħajkunu ħafna iktar strong. Eżatt. Allura, aħna nixtiegħu li din l-inizjattiva tkun xi ħaġa ta' prevenzjoni li nistgħu naqsmuha ma' koppji f'kull età. Għax aħna m'għadux żmien li inti tgħid isma' koppja li lhom flimkien 20-30 sena mhux se jisseparaw. Le, irridu naħdmu fuq ir-relazzjoni kull jum. Jiena qed lek faċli tafalli ma' raġuni qed lek faċli llum li tiġri għax illum hawn ħafna iktar x'joħodlok l-attenzjoni u hawn ħafna iktar affarijiet li jtuk sodisfazzjoni. Fil-fatt dik xtaqt. Forsi qabel għalhekk qed lek faċli għax qabel kbru. Kif għadna qabel il-familja l-sodisfazzjon il-mara kienet li s-sajjar jiġi r-raġel id-dar jiġib il-paga taf kif. Imma llum is-sodisfazzjon kemm il-mara u kemm ir-raġel jiġi huwa waħedhom għalhekk hija faċli. Hemm realtajiet li ngħidulhom aħna huma ta' dan iż-żmien li qabel ma kienux jeżistu li taħseb li iva vera u ma ta' sfida u aħna vera rridu naħdmu biex nelbuhom. Forsi qabel ma kellhomx diffikultà. Biex dejjem inkunu reali ħafna. Qabel jekk wieħed kien miżżewweġ u kellu xi kif ta' qabad tgħid jixtaq jibni relazzjoni ma' terza persuna, kellu bżonn joħroġ mid-dar. Illum bil-Facebook u l-internet inti tista' tiċċettja fil-privatezza ta' dar tiegħek u tibni relazzjoni ma' terza persuna mingħajr ma toħroġ. Allura x'qed ngħidu aħna? Il-prevenzjoni hija li kemm jista' jkun l-ewwel ħaġa qabel kollox fejn inti ħatuża l-computer speċjalment fejn inti ħatuża ċerta affarijiet, irid ikun post fejn hemm kulħadd. Qed tifhem? Jekk inti nagħtu każ għandik il-mobile, jekk inti l-mobile qed teħdu miegħek kull fejn tmur, dik kapaċi hija tixgħallek bozza ħamra. Isma għaliex inti l-mobile dejjem qed iżhom miegħek. Tħallt it-toilet, mort fil-washroom. Ekku. Tlajt fuq il-bejt. Eżatt, eżatt. Allura, aħna x'qed ngħidu? Jekk aħna kapaċi nibru dik is-sinċerità u forsi jista' għaddejjem perjodu fej forsi aħna m'aħniex daqshekk close, kapaċi nitkellmu. Fil-fatt għandna kard waħda sabiħa Mens. Kunu sensittivi għall-bżonnijiet tal-persuna l-oħra. Li dawn il-bżonnijiet u din sabiħa Mens jista' jkunu kemm li nixtieq niftaħ qalbi miegħek. Jew kellha nixtieq inkun close miegħek fiżikament. U forsi mħabba x-xogħol mħabba tfal m'hemmx dik il-closeness. Imma jekk aħna kapaċi npoġġu dik il-kard u niżlu daqsxejn x'inhu huma l-feelings tagħna, niżlu n-needs tagħna u mbagħad inkunu strong ħafna. U dak huwa sabiħ li aħna nkunu kapaċi ngħidu dawn l-affarijiet bl-imħabba għax meta npoġġu kard qed ngħidlek għax nħobbok. U jekk forsi żbaljajna, l-isbaħ parti tal-cards hija meta nagħmlu paċi. Proset. Issa. Hemm mhux faċli għalih jgħid jiddispjaċini. Ekku. Mhux hekk. Allura jekk hija diffiċli tista' taqbad kard u tpoġġiha fuq il-mejda u dik hija ftaħt inti il-proċess biex inti kif taqbad tgħid. Tesprimi forsi li stajna weġajna l-ħuxuxin. U wieħed ukoll jaħseb u jifhem minn fejn ikun ġej il-partner tiegħu bħala familja, bħala tfulija, bħala mhux qed ngħidlek biex ikollok skuża għal fejn irreaġixxi b'ċertu mod għax kulħadd għandu lok biex jiżviluppa le fil-ħajja u jevolvi. Imma xkultant inkunu daqsxejn nagħtuh naqra li jwejl dak li jkun, isma' forsi bniedem sa issa du jesprimi ruħu b'dak il-mod, jew jsibha diffiċli jesprimi ruħu b'dan il-mod għax kellu dik it-tip ta' background. Ġej minn dik it-tip ta' familja jew minn kultura.
Nifmu li l-xurxin nkunu sensittivi għal-xurxin u din il-komunikazzjoni hija waħda mill-iktar affarijiet jekk mhijiex il-ċirasa ta' fuq il-kejk l-iktar għandha bżonn tkun qiegħda preżenti biex relazzjoni tkunu ta' suċċess. Toħroġ f'kull riċerka u f'kull imkien. Proċess li deċidejtu li tgħaddu ħafna minn dan il-ħin għall-benefiċċju ta' koppja oħra hawnx. Daqshekku. Nixtiequ nirringrazzjaw kun offrulek xi ħaġa żgħira. Thank you very much. Għalik biex tagħmel Aperol Spritz u nixtiequ li l-mara li kemm ma ġietx nofrula voucher ġentilment offrut lilna mill-Beauty Team m'għandha facial ta' l-Erickson Laboratoire għal-Ġewena. Tajjeb, grazie ħafna. Thank you proċess tax-xogħol tagħkom. Anna ħan iżbarazzaw dawn il-kars. Ju san zommu xaħġa aħna u koll, imma ħam għamlu appuntament tal-workshop, simma sabdan it-tant, san ħallukom fil-kumpanija ta' Planet Seed għal Sweet Dreams, dikki. Sweet dreams are made of it. Who am I to disagree? I'll travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something.
għant il-beauty team li slimming u għapersonalizzat skont il-bżonniet tijak. Nibdew konsulta ma' nutritionist professjonali li niprovdulek hawnhekk stess. Itejnek jekk tkun tbagħti minn xi kundizzjonijiet bħal low thyroid, intolleranza għal xikel jew allerġiji. Imbagħad infasslulek programm ta' kif trid tiekol, l-eżerċizzju għalik u ntuk support u direzzjoni għal tibdil ta' lifestyle biex tonqos b'mod sostenibbli għal kumplament ta' ħajtek. Biex ngħinuk tagħtieni l-figura li tixtieq għandna magni differenti bħal G5. Li hija tajba biex tkisser iċ-ċellulitek. Magna li tonqos mill-inċloss u tittonja fl-istess ħin. U trattament bis-seaweed jew mad li huwa tajjeb ħafna għaċ-ċirkolazzjoni u għaċ-ċellulitek. U fl-aħħar din hija l-spa capsule li tgħin ukoll fil-programm tal-slimming. Kondi li ħafna nixtieq li nibda d-dieta, biss qatt ma sibt il-kuraġġ u determinazzjoni li nibdija waħdi. Grazzi għall-motivazzjoni li bija mlew il-beauty team illum inħossni ħafna ħjar inħossni ħfeb għaliex proprju f'xahar inqast 10 kilos. Kull min iċempel issa ser jieħu l-ewwel żewġ slimming sessions b'xejn. Beauty team mosta. When I'm with you it's paradise. Place on earth could be so nice. Through the crystal waterfall, I hear you. Antonella, tali ma jtari du nibdew neħduħsib wiċna u nużaw il-prodotti biex ma nitkemxux? Importanti nibdew neħduħsib wiċna ta' 25 sena. Infatti, Ericsson Laboratoire għandu ġiex linji, għandu l-Buto Vip u għandu Feminity. X'inhi d-differenza bej waħda u oħra? Il-Buto Vip huwa tajjeb għal kull tip ta' ġilda, mhux għal oily skin. Il-Feminity tajjeb ħafna għal dawk in-nies li huma hormonal problem, li għandhom hormonal problem. Jiġifieri dan tajjeb għal min għandu l-Botox ukoll? Iva, l-Botox tajjeb għal min jagħmel il-Botox, infatti barra minn Malta tobba jirrakkomendaw min jagħmel il-Botox jagħmel il-Botox biex itawwa l-iżmien. Anke bħala facials. Iva. Mela ċemplu issa fuq in-numru li qegħdin taraw għaliex l-ewwel 10 se jirċievu trattament tal-Botox b'xejn. What better sound to start off your weekend? An ice-cold aperitivo at the beautiful Quarterdeck Bar at the Hilton Malta. Join us every Friday from 5 till 8 p.m. Visit us on Facebook for more details. Thank you and hope to see you there. Dan il-weekend, il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd, se jkollaw sejl kbir fix-showroom ta' Forestalls. F'dan is-sejl se ssib skontijiet sa 50% fosthom washing machine 9 kilos 8 triple plus 489 euro biss. PlayStation 4 b'żewġ controllers 389 euro. Ixri soundbar ta' ditta Sony b'offerta għal 230 euro u setinata soundbar ieħor b'xejn. Kif ukoll l-appliances se jinbiegħu bi-prezzijiet inkredibbli. Sejl kbir fix-showroom ta' Forestalls ġol imrieħel dan il-weekend il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd. Time is precious. We can provide you with all the right tools making the sale or purchase of property as easy as ABC. Number one in selling property fast. Owner's Best. Il-ħitan tad-dar tiegħek jistgħu jkunu aktar interessanti. Wallpaper mamur apposta għalik, b'ritrat, disin jew isem li trid int. Faċli biex jeħlu stampat bi-kwalità unika għalik. Impressions Printing and Signs. Ċemplilna 21224546 jew ara www.impressions.com.mt. The future belongs to the small. Small is great. The new up. Volkswagen. Das Auto.
Haute Boutique Française is dedicated to helping you build your own style and revealing your true personality. French fashion at affordable prices with new styles arriving weekly. From Haute Boutique Française, the Plaza Slima, Republic Street and the Embassy, Valletta, Daniel Samroon and the Duke Gozo. We're open all day. Nishtiq nirringrazzja lil Morgan għal-ħwejjeġ tiegħi, lil Siraz għal-ġari, lil Annelisa Bela għal-kura ta' dwiefer, lil Michelle għat-trattamenti ta' żbuħija bi prodotti Ericsson Laboratoire, u l-Porto għal-handbags tiegħi Tosca Blu. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bi xewqa tajba ta' Chic Med Aesthetic Clinics, Owners Best, Ericsson Laboratoire, Joico u Britannia Tours. Lura fil-programm u qabel ma nintroduċi lkom il-koppja li għandna ma nixtieq nerġa' nfakkar dawk in-nies li anke batunna biex min irid iktar informazzjoni dwar Julien u Joanna Sant Fournier li bdejna nitkellmu fuq il-Cup il-Cards tistgħu titlu jew fil-website tagħhom jew inkella anke fil-Facebook page tagħhom Couple Cards. U nixtieq bi pjaċir li nilqa' magħna fostna lil Pamela u lil Daryl b'sajla kif intom. Li huma koppja mhux taqsek tas-sol le, fil-fate tarawhom mibnin sbieħ ħafna għaliex jitrejnjaw flimkien jissapportjaw il-xulxin ħafna għaliex Daryl għadek qed tilgħab rugby le waqaft waqaft għax probabbilment għar-raġel tiegħi inti għandek xi injuries u hekk u x'naf jien. Imma Pamela ukoll kont tħajjart huwa rugby inti Pamela. Kont bdejt nilgħab ħewwa t-tifel mill-terba' snin. Bat kamil nasa li tajna jisla kitib ta' training, għab bingeri jisbek l-istess tajna. Ovvjament, kif għalli ta' Claire, Pamela u Daryl, mu mux kopja li... U ma kopja normali f'ħafna sens, għalli xbħalik, Claire, il-ta' użar ħafna. Vera? Mela! 15 sena u 16, le, eżem, Konna ħbikbar minn meta kellna 14, 15 u dejjem kien kellna 18. Tajba, dik dejjem tajdli. Tajdli għax u bazzajra, u ta' pros. Imma biex ninkija ta' biex ninkija. Imma it-tnej kontu sportivi minn dejjem? Jien iva, dil-le. Illa. Dil beda ġim, konna bdejna flimkien ġim, kellna 15, 16. Jiena kont minn l-iskola gymnastics u hekk, imma Daryl ma mbagħad ma qatax, mbagħad bdejna u beda rugby, dam xi 10 snin rugby naħseb. Domna ġim xi 14 sena wkoll. Miż-żewġin u għandkom tifel li għandu kemm? Six. U għandu għandkom tifel li għandu 6 snin. Imma naħseb waħda mill-affarijiet li bdejna u ġieli ddiskutejna aħna hi. Jekk għandix naħdmu ma' raġel tagħna jew inkella nagħmlux l-istess affarijiet bħal raġel tagħna. Di topic jaħra għax ikun hemm ħafna koppja jgħidulek iktar ma nagħmlu affarijiet flimkien, iktar nkunu maqudin, iktar ta' qadna, u bagħad hemm jgħidulek le jgħajjar nkun għall-ħin tagħna, ħalli mbagħad meta nintaqgħu nqattgħu dak il-ħin għax jekk naħdmu ħan iġġieldu forsi iktar. Inta m'għandkom ħafna affarijiet komuni u fl-istess ħin iddeċidejtu li taqdu ħanka bħala xogħol. Għajd li ftit. Kif taħdem fil-kastaku? Aħna għedim ma' kopja oħra għala training, ġiviri. U xogħol bina għalija ma' l-qesux bħala xogħol. Da' xogħol li għandu bħalissa u għad elezzjoni, ġiviri xogħol ħob namel. U għammek tkun relax. Għad inta' għama nis li għed iġu għammek mux ta' bil-fors, nizdejma ta' nispozittivi u d-dimek. Eżat. Imma fil-relazzjoni tijak, ma' il-fat li Pamela għeda fil-ħajja tijak anke. Għalkem tkun għammek. Il-ġurnata. Kunem session tijaj, session tal-partner tana, ġveri... Ok, ġveri għandi da' il-ħin għadir. Għandi ħin tijaj, ġveri temmeċi l-affarit tijaj u ma tijajnun. Meta jkun taħħom, temmeċi u ma, ġveri mmeċi ħagġa li għetnitlu fuq xulxin. Ġveri għadma kienem situazzjoni fuq il-posta xultaku, eħej, u training. Imma mbagħad titratta bħala l-partner tiegħek ta' training jew bħala l-mara tiegħek. Training. Għalfejn t-argumentaw? Għagħana naħdmu ħafna bħala werka, għus naħdmu ħafna bil-ħinijiet. Għadija ma t-tipuxa t-bbiet jgħadija. Tipu jkun hemm sekondi bejniet, na allura nippruvaw naddiħin jgħadini u f'xi ħaġa. Allura nispukaw ġo xurxin fil-werka. Imma fija nfisa naħseb. Jiena nara bħala xi ħaġa sabi ħafna li intom tħobbu l-istess ħaġa.
Tejnek ħafna li tkun taqbel fuq l-istess soġġett. Fatt nispeċaw niskelma ħafna fuqek, l-ittifel stess jibda ħafna kultant. Jaħas, zgur, jinkollu t-tkelmu fuqek. U kif t-sapportjaw il-xuġin, tom t-dusem manka f-competitions ġili? U s-sifru. U s-inti xiek meta tara t-kompeti, taf kifu bil-kontra? Dek t-għan għatta qalbi ma t-tkun t-kompeti jimmel t-kun t-kompeti jien. Jinn eċċet ħafna. Eċċara. T-kun eċċetata ħafna għabil competition jien għabar relax. Eħe. U dik l-eċitament kien jgħinek, Pamela, fil-verità jew le? Imm, mija u għen nisbitċaw n-argumentaw. Imma bħala competitions, mbagħad normalment neċita ħafna ruħi, anka meta konna nilab rugby, kont nkun ħammut qabel nibdew li ħanweġġ għalhekk, ma mbagħad once li bdejt u mbagħad niffoka fuq li qed nagħmel mhux ħanoqgħod nibżax u mbagħad iżjetar. Le mbagħad ma tellifniex, imma qabel eħe jibdew jaħsbuni ħammur. Ħażin daqs kemm nibda. Issa meta argumentaw ġifieri fuq din li smajtuna ngħidu tal-180 darba jiġifieri kważi darbifa u darba li x'taħsbu fuqha u kif issolvu l-argument. Normalment jiena nibqa' nżomm differenti naħseb u hu jisfoga f'daqqa mbagħad waħda jisu xejn mhux xejn. U jiena nibqa' mbagħad insejra bl-argument. Jisma ġeneralment vera, dinamika tal-koppja dejjem hekk tkun, dejjem ikun hemm xi ħadd. Taf kif li kun iktar talkative u iktar ikun iħor iktar kwiet, per eżempju. U xaħt li jżomm iktar, ħafiċerment, kas tal-mara. Tal-mara, u. Jżomm iktar, per eżempju, u r-raġel. Naħseb hija importanti li fid-dinamika tal-koppja u wieħed ikun mod li jħor ikun. Dejtu tismgħu novament nitkellmu qabel, fl-opinjoni tagħkom x'inhu dak li jagħmel relazzjoni ta' suċċess jew le. Anka minn dak li taraw madwarkom. Per eżempju, ma Pamela kontet nitkellem speċi u qabel bdiet tgħid li aħna ġieli niltaqgħu ma' nies li nkunu nafu li jkunu flimkien meta bdejna aħna u llum spiċċaw. Mhux hekk? Jiġifieri x'inhu dak li fl-opinjoni tiegħek tagħkom jagħmel. Iċċedi ftit. Eżatt. Naħseb tagħmel sens il-biċċa tax-xogħol. Iċċedi u tikkomunika l-istess kif dejtu tgħidu, komunikazzjoni u tissapporti għal hemmhekk kif dejt nitkellem miegħek ukoll jekk inutli u jagħmel xi ħaġa li semgħet ma naqbilx miegħha u ma nissapportjah f'xejn ma mhux naraħ jekk jitrenja jekk jagħmel sports. Għax ħad tibda tinfirq awtomatikament jekk għal ftit iċċeqel imbagħad ħad tibqa' tidbiet ftit ftit nemmen jiena. Dik idea ta' qaw li semmejt inti s-sapport għax da tgħid li kulħadd irid jagħmel ġifieri jekk jiena ndir raġel appassjonat jilgħab il-futbol. Jiex għamel li bda nagħmel fuqbol ukoll. Le, ma ġifieri għall-inqas tissapportjaj, ġifieri mhux bil-forsi tagħmel eżatt dak li qed jagħmelu. Le, jien ngħidlu darba nara logħba miegħek u darba naraw episodju ta' xi ħaġa miegħek. Tajjeb. Għandkom hobbies oħra ikbar sa nafu li. Sports biss. Sports biss. Naħseb kollox mhux biss ta' insomma fi verità hija xi ħaġa sabiħ. Shopping. Apparti shopping. Alright. Imma per eżempju ma tixtriek ma ħajja wlejdek xi ħaġa tagħha fix-shopping. Għaxi għaddinna top shopping. Shopping baħa. Kaj għu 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 kienet għadna fil-fatt laqqa semmejnija din u naħseb li tajjeb insemmuha Lejra. U speċi meta bdejt naqra u bdejt nara hi ovvjament li kun hemm daqxejn ejra żgħira hija b'saħħitha, hija healthy, ma li kun hemm ħafna ejra turi insikurtà u turi ovvjament li r-relazzjoni mhijiex tajba meta persuna ikun qed jgħir ħafna. Issa intom taħdmu f'settur fejn kulħadd ġismu sabiex jew fim tiġifieri tidħol ukoll jidħlu żewġ fatturi, tidħol forsi lejra u tidħol ukoll insigurtà mhux fikom ta' biss imma kif li taraw madwarkom. Kemm taħsbu li teżis lejra tista' tkisser koppji u forsi ġili anke rajtuha jew inkella tħossu li eħe. Tajjeb li jkun għalih. Kun hemm ftit naħseb tajjeb. U kun hemm każijiet żgur li ħafna koppji ma jħallux partner wieħed jew l-oħra ma jattendux ġim. Waffariet oħra, eżatt ħabba l-mod, għax jgħidu l-għamma xikun hemm irġiel żeqhom bar, jew bil-kontra. Mhux hekk. Xorsijiet. Immaġina xi ħadd minnkom kien jgħid. Speċjalment jekk ma jaqblux. Eżatt, immaġina xi ħadd minnkom kien jgħid, ma kontux kun tistgħu tagħmlu ix-xogħol li tagħmlu intom. Imma fl-istess ħin jgħidlek ukoll li dik in-naqra ejra lilek iġġalek tkun aħjar.
naħseb naqra ejra jekk inti tħobb lil xi ħadd. Din naqra ejra hija awtomatika li tkun hemm għax inti dan iħobb lir-raġel li tħobb inti joqgħod jitkellem ma' dik u mal-oħra u hekk u ma tħoss xejn. Ġi awtomatika li jekk dak huwa raġel tiegħek jiena ridu. Eh, vera, ma mbagħad pereżempju jekk. Iva, vera, ma. Jekk ikollok ħafna ejra, naħseb għax tkun insikur minnek innifsek ukoll. Iva, ma mbagħad stenna ħanna sal għal din ukoll. All right, vera li qed tgħidilek. Imma jekk inti, ikollok partner raġel jew mara whatever u dan qed jiflertja għax dak huwa n-natural tiegħu u għall-mod tiegħu. Miex mhux normali li l-mara qed jiġifieri. Le, ma stenna m'inti tkun taf kif inhu tkun aċċettajtu. Għax dak in-naturali. Eżatt, jien nafhem kif hu. Jekk ikollok aċċettajtu in the first place. Jekk da minnhom għalada sar hekk u qed jagħmilha ovvja li ħad tir. Jekk jagħmilha minnhom għalada jkun għaddej mill-midlife crisis. Allura dik x'tagħmel tistenni għatgħaddi? Jew issu jilka fil-kards tajtlu għandna bżonn nimorru nagħmlu work. Hemm xi waħda the end. Lemma hemm sitwazzjonijiet fejn naħseb bniedem irid jirrealizza x'inhu l-karattru tal-ieħor qabel u jekk eżatt u jekk tara li daw ġew wara mbagħad kważi mhux it-tortijak ħajkun li inti qed tara li lek innifsek qed tgħir b'dak il-mod. Jiena naħseb għalhekk waħda mill-affarijiet importanti u għalhekk diskutejna li nġibu lilkom hawnhekk għaliex kif għedna li toħloq affarijiet inkomuni. Flimkien li kolkom jinnaf tħobbu tmorru timxu, jinnaf kolkom il-kelb, kolkom it-tfal, imma xi ħaġa komuni li inti għandkom passjoni għalija flimkien u li titkellmu flimkien naħseb hija waħda mill-iktar affarijiet importanti illum il-ġurnata fil-ħajja li qed ngħixu llum. B'dak kollu li qed jiġri madwarna. Eżatt, eżatt. Almenu jkollkom xi ħaġa li U fl-istess ħin jiena nemmen hekk kara. Tlaqgħakom. Il-bniedem jevolvi. Issa jekk jien se nibqa' ngħix single sa mammut, ħan evolvi bħala single. Imma jekk jiena żilt li ngħix f'koppja, irrid nevolvi bħala koppja. Hawn min hum fil-għodu sa ħan biddel kollox, ħan biddel mod ta' kif ngħix, ħan biddel mod ta' kif nieħu, ħan dan hemm. Imma jien qiegħda f'koppja, jiġifieri inti tittarhom daw kif se jaffettwaw in-nista' madwarek, it-tfal tiegħek, il-partner tiegħek. Jiġifieri jien ma nistax niddeċidri nevolvi waħdi bħala single jekk jien qed ngħix f'koppja, irrid nevolvi fl-ambjent ta' koppja. Kif tħarsu lejn it-tifel u l-post ovvjament għadu żgħira, imma meta taħsbu pereżempju bħala relazzjonijiet, sinna. Lew nies ħajġi taħseb li ħajġi sportifek bħalkom, naħseb qas għandu choice. Choice għandu għax anke sports qatt ma nħajru ħa xejn. Li tħajjarhom dejjem ħallu ħmur. Però qatt ma ġellu jagħmel oġġett jew ġuri waħdu. Li jixtieq jagħmel, però gymnastics nibdew lu gymnastics xa futbol beda futbol. Imma naħseb il-fatt li jarakom għaddejjin jipprova ma naħin kollu jipprova jagħmel affarijiet. Ja ħasra, ja ħasra, ġejdik jasa biha. Imma jixtieq żgur għax fil-fatt jibda jgħidilna la nikber insir iżjed b'saħħti mid-dadi jiena. Nibda nirbaħ mill-dadi. Hekk moħħu. Ettara. Dak huwa eżempju. Intom bdejtu żgħar illum il-ġurnata bħala relazzjonijiet u ubed iżgħar. Le, bħala relazzjoni. Bħala relazzjoni. Jkun differenti. Ovvjament illum il-ġurnata hemm ħafna opportunitajiet ukoll anke li bniedem jesperjenza forsi kien fil-karriera kif laqas ikollhom relazzjonijiet twal. Twal? Jiena naħseb li se jkollhom diffikultajiet kbar mit-challenges tagħna. Ma naħsibx jien hekk. Anke żwieġ pereżempju mhux ħajkunu jagħmlu ħtaqe ta' żgħira ta' bħalma konna ħna. U jekk jagħmlu ngħid. Jiena kważi jekk jagħmlu ngħid. Imma relazzjoni titħalli f'idejh, ma nistax tħajru għal xejn. Inti taħdem għar-relazzjoni biex tibqa' hekk b'saħħitha bħala raġel. Noqgħod kwiet nikdem isir. Insott wedna. Ma hija trejt normali tal-irġiel ara dejtik. Ma taħraq iżdi. Hux tinħaraq iktar u iktar sajt. Kollox xi fan ngħidilha. Kemm inti bra. Jew metlix li ħanamlu hekk qedlek il-bira qed li iva. Ġejna stess. Tara imma xi ħaġa normali ta'. Imma sabiħ li qed ngħidlek meta bdejt inkellimha hekk se ġieli qalt li bdew daqshekk żgħar u għadda daqshekk snin u għadhom jikbru flimkien. Eżatt. Naqblu ħafna ma nargumentaw ħafna wkoll. Imma argumenti żgħar.
U ma tibżawx minn l-fissens li l-argument, ma tibżawx minnu l-argumenti. Fuqek bejna nitkellmu ma' Julien fil-fall. Sini? Jien nibża minna. Prosa, wi, kvittu, segi ġuri għandek raġu. Grazie ħafna. Nixtieq ningrazzjawkom xaġa żgħira li kontu magħna għalik biex tmur id-daru tagħmilha l-aperol spritz tajjeb. Bonding time. Eżatt. Madam mhux bonding, dan għalik biss. Għandek voucher ta' 40 euro ġentilmen toffrut lilna minn antixxik Aesthetic Clinics li nirringrazzjawhom ukoll joffrulna servizzi kemm ta' żbrija jew mediċi dawk li ikonna bżonn minn għandhom. Aħna qabel ma nispiċċaw illum nixtiequ anke wkoll nirringrazzjaw lill-sponsors tagħna, għandna pawsa żgħira ta' riklami u mbagħad nagħlqu bi Planet Seed li għandhom l-aħħar number għalikom hija latest single tagħhom ukoll bqgħu magħna. Keva Yes Sure Gra naturally protects your skin. Keva Yes Shower Gel. Its ultra-rich formula protects your skin for reinforced hydration. Hypoallergenic, it cares for your skin. Keva Yes Shower Gel. More protection, more care. Keva Yes, protection for sensitive skin. The intensity. The power to mesmerize. The color of colors. Color so intense, it's water resistant. It's from Colliston. Its deep infusion technology locks in pigments so that breathtaking shade stays longer in your hair. Water resistant color you just can't miss. Irresistibly intense. Exclusively Colliston. I need to be strong for everyone. Not even tough pain can get in my way. That's why Panadol Extra Advance is specially formulated to fight tough pain. Even migraines, period pain and dental pain. So I can be there for them. Panadol Extra Advance. I have very fond memories of just spending days feeling we were allowed to do anything we felt like. I'd love to have a dog again. When we brought Twisty home, it felt like we were meant to have her. My relationship with my mom is what I treasure the most. My mom is like my sister these days. The simple things connect us. They always have. New SIM-only limitless plans from €24 per month. From Go. Keva Yes Sure Gra naturally protects your skin. Keva Yes Shower Gel. Its ultra-rich formula protects your skin for reinforced hydration. Hypoallergenic, it cares for your skin. Keva Yes Shower Gel. More protection, more care. Keva Yes, protection for sensitive skin. Nixtieq nirringrazzja lil Zara għall-ħwejjeġ tiegħi, lil Darmanin Footwear għaż-Raben, D-Salon għall-Xari, Stage għall-kura ta' Dwiefer, lil Xere Spa għat-trattamenti ta' żbuħija bi prodotti Ericsson Laboratwar u lil Porto għall-handbags tiegħi Braċċjalini. Dan il-programm qed jiġi mwassalilkom biex xewqa tajba ta' Chic Med Aesthetic Clinics, Owners Best, Ericsson Laboratoire, Joico u Britannia Tours. Nixtieq nirringrazzjaw lil Mattea Camilleri għall-makeup bi prodotti The Makeup Factory, Beauty Team għal HD Brows, Healing Salon għal Eyelash Extensions Flirties,
Joico għal prodotti tax-xar u għaddera holistika tagħna lil Chic Med Aesthetic Clinics, Livingwell Health Club, Pippa Toledo għad-dizin tas-set, lil Paul Target għal-kostruzzjoni, The Sevens Household Goods għat-tapit u lil Impressions Digital Offset Printers għal-wallpaper. Kif ukoll lil Hilton Malta, Diet Coke, Britannia Tours u Farsons Group. Mela, fil-fatt qed naqraw ftit mill-messaġġi, Magrid Vella qalt lek Lela Ġusordo, you are not the only one who met your husband in your early teens. We met at the age of 15 and 16, and thanks God we are celebrating our 41st wedding anniversary this month. Nirringrazzjak, Magrid, jalla l-bambin it-tieni snin li nagħmel bħalek. U prosit, u thank you. X'għandek inti, Paul? Anna ta' Joanna Kirkop, qalt I don't agree that couples should not share the same hobby. My husband and I started going out together when we were only 16 years old, and we got to know each other through dancing. After 9 years, we qualified together as professional dance teachers. We both love dancing and we really enjoy sharing our passion. Palma kellna sal il-Pamela u il-raġel tagħha. Le, jina, ifhem, u m'hemmx għalfejn inti tkun tħobb l-istess affarijiet. Imma li tissapporti, jina li għadni ma nnexxilix nissapporti jgħu ma tqgħod tara logħba futbol u tkun flaħix. Jien għandi dak id-don li ma jarax il-logħba l-futbol u meta jkunx meta tajba nkunu rridu naraw fl-imkien. Grazzi malajr ukoll lil Anna Maria Fenek li għaltinna li għadhom jagħmlu ħafna xogħol fl-imkieni u r-raġel tagħha anke biex jgħinu koppji oħra u vera ħadet gost li għamilna dan is-suġġett illum. Qabel ma nispiċċaw nixtiequ ngħidulkom fuq il-Festival Belant Polinta fiktar fuq. Iva, fil-fatt għaddej kien għaddej matul din il-ġimgħa għadu għaddej għada se jkun hemm Ira Losco live in concert, Ira Losco and Band, qed nitkellem fuq il-Beland Music Festival li qed isir iż-Żejtun. Għada mit-8 u nofs lem itħulu għabxej, però nfakarkom li dan isir biex inġabru fondi għal Putinu Cares. Mbagħad is-Sibt 30 May, ġifieri s-Sibt li ġej, bitqgħada hemm Bon Jovi Tribute live in concert l-istess mit-8 u nofs il-qudiem. Il-lejl it-tajjeb ilkom. Lilek, grazzi lill-Klinsman u lill-band kollha tiegħu Planet Seed. Vera bravi, vera sound sabiħ, għadna pjaċir ħafna bikom hawnhekk. Aħna nispiċċaw il-programm fil-fatt bihom billi ħajalqulna It's gonna be okay. It's gonna be okay. Għal dawk il-kopji forsi li għaddejn daqsxejn minn turbulenti nixtiequ. Jew tornado żgħaj. Jew tornado tsunami. Allura dan din niddedikawha għalikom. Insemmulkom il-lejl it-tajjeb ta' ġimgħa d-dieħla.
Dan il-program qed jiġi mwassalilkom bix-xewqa tajba ta' Chic Med Aesthetic Clinics, Owners Best, Ericsson Laboratoire, Joico u Britannia Tours.